det där program limnech upside down wrong around så jetlig kan mhej måste det skuta få om att det skuta il systema politiska för Malta fil present wallish l'elfejut sata xo importante ħafna domanda dione għax in waħla dejjem għax il-gvern għax il-gvern għax il-gvern għax il-gvern jina nemmen li f'pajjiż demokratiku waħda mill-aktar pilastri importanti hija oppożizzjoni serja oppożizzjoni b'saħħitha li tista' topponi u tgħid jien ma naqbilx fuq hekk fuq hekk fuq hekk xi kultant inħossni li l-alleanza Alliance for Change għamlet ħafna xogħol dal-aħħar snin li suppost għamletu l-oppożizzjoni għajimna ċertu affarijiet matul dal-erba snin anka fuq korruzzjoni ħriġna għonna u għomenna ħafna affarijiet. Jiena nemmen li fil-preżent il-pajjiż m'għandux oppożizzjoni serja. Aħna bħala partit ġbajna insejħu lill-partit l-oħrajn u għed aħna lesti nkunu parti minn oppożizzjoni mhux kulħadd mhux assimilation bħal ma rid il-Partit Nazzjonalista f'taħt Simon Busuttil li aħna ninaqdu nsiru parti jan qatt ma qbilna magħha dik. Imma kull partit ikun individwu. Imma iva jekk hemm affarijiet li ma naqblux magħhom naħdmu flimkien bħala oppożizzjoni serja, sissa di l-Partit Nazzjonalista sissa ddeċida li rid ikun hu biss l-oppożizzjoni, jina nemmen li qed ifalli din il-policy li hu biss ikun l-oppożizzjoni u nemmen ukoll li f'dal pajjiż għax dejjem waħlu fil-gvern. Imma equally bir-rispett kollu fil-parlament hemm it-tieni ħaf li huwa l-oppożizzjoni. U l-oppożizzjoni fil-preżent nemmen li qed tfalli lil-Malta. Ħana mela nipprova nagħmel analysi f'dak din hemmenin. Il-Partit Nazzjonalista għadda minn 25 sena ta' amministrazzjoni fej bid-difetti kollha rriformajna pajjiż, biddilna pajjiż u nemmen u naħseb li hawn konsensus nazzjonali li ħadna l-aħjar deċiżjonijiet għall-futur tal-pajjiż ta' wieħed aħjar naqblu stajna konni iktar inklusivi, naqblu, imma kienu l-aħjar deċiżjonijiet demokrazija, libertà, settur finanzjarju, ekonomija, qas ngħidlek, għamilna litteralment għamilna riformi kbar f'dal-pajjiż u naħseb li f'ħafna okkażjonijiet għamilhom waħedna. Għaliex l-oppożizzjoni laburista ta' kien kienet kontrina f'kollox. Imma rnexxielna. Sakemm ġiet kien wasal il-moment għax il-politika proċess, sakemm kien wasal il-moment li mmorru fl-oppożizzjoni nirriformaw biex narġgħu nagħtu options tajbin il dal-poplu. Proċess naturali. Ma fiha xejn ħażin li titlef elezzjoni, ma fiha xejn ħażin, ma jagħmlu ta' partit fid-dinja illi qatt ma telef elezzjonijiet. It-telfa tagħna ġiet b'mod qawwi. Għaliex illi titlef 35,000 kienet rekord għal-Malta. Kien sinjal ċar, kien sinjal ċar. Kien messaċ l-poplu, l-poplu rrid bidla. L-poplu rrid bidla li reġa' konferma 5 snin wara. Issa inti qed li illi mill-oppożizzjoni fl-aħħar 6 snin ma tħoss li qiegħda tkun qawwija biżejjed. Mela, jiena nemmen li quddiem il-korruzzjoni l-oppożizzjoni nazzjonalista kienet qawwija ħafna. Jiġifieri quddiem l-iskandlu tal-Panama Papers, l-oppożizzjoni għalmet id-dover tagħha ħarġet għonqa ħafna. Forsi marret, forsi anzi marret naqra, forsi l-akkuża kontrina taf x'inhi li konna wis voċifori fuq il-korruzzjoni. Misna konna inqas voċifori fuq il-korruzzjoni u trattajna il-proposti tagħna. Li kellna proposti tagħna, però nemmen li ma wasux biżejjed għand in-nies sera lix l-issu tal-korruzzjoni, il-Panama Papers skandal, peress il-korruzzjoni l-oħra kollha illi li jekk issemmi lista għastijqaf, naħseb li ddominat l-agenda nazzjonali, u għahna bħala partit nazzjonista, naħseb li għem fasizzajna, kellna l-obligu. Iva naħna ma stajniex ma nitkellmu fuq il-korruzzjoni, meta d-dinja kollha kienet qed titkellem fuq l-ikbar skandlu fl-aħħar snin, u għara nemmen li hemmhekk aħna għamilna l-obligu tagħna li tkellimna dwar il-korruzzjoni. Ovvjament li mbagħad kellna changes interni, jiena nemmen ukoll li l-oppożizzjoni llum qed tipprova tarġa' tibni l-ewwel nett il-politika tagħha u jiena hawnhekk nara nuqqas fil-partiti politiċi li nixtieq verament jinbidel kif il-partiti jagħmlu l-politika tagħhom. Kif jagħmlu l-partika tagħhom? Min jiddeċiedi x'policy ħan jieħdu dwar il-housing? Min jiddeċiedi x'policy ħan jieħdu dwar il-politika barranija? Jiena nemmen ħafna fl-issue groups u fil-policy fora li l-Partit Nazzjonalista kellu, però naħseb li se daw jiffunzjonaw aħjar. Illi ma jkunux
Ivan, ġej jimmi l-partit politiku tijak, għax inti billi tisma li l-ek n-nifsa xiex xiex. Inti tittisma li l-partit oppost, tittisma li l-soċieta ċivili, tittisma li l-constituted bodies, jitkelmu minnak un bat t-forma il-politika tijak, pero dan u proċessi li t-kompli tul il-ħames snin, mux tamlu biss fis-sitt xhur rana pa għall-elezzjoni ġenerali, naħseb il-partiti politiċi hawnhekk qed jonqsu fl-opinjoni tiegħi, illi m'għandhomx l-istrutturi neċessarji li jiddiskutu l-politika biex iċ-ċentral, il-partit li għandu jkollu ċentral, mhux kellem qed tfaċċi. Magħluq fih innifsu. Illi biex niddeċi biex il-Partit Nazzjonalista se nitkellem fuq il-partit tiegħi jerbaħ aktar lill-elettorat, irid jinvolvi l-istess elettorat fil-proċess politiku biex jifforma l-politika. Jien kif nista' nifforma l-politika tiegħi dwar il-housing jekk ma nitkellmix ma' nies illi qed jeġu kif qatt inti fil-garaxxiet. U titkellem magħhom mhux billi tmur taħdulhom bidejhom darba. Billi ġibhom jitkellmu miegħek, Ivan, billi jirnexxilek toħroġhom minn hemm u ġibhom magħha. Jiġifieri jiena il-Partit Nazzjonalista bħalissa qed jagħmel dan il-proċess li jista' ma jidhirx. Imma jiena nemmen illi ftit il-Partit Nazzjonalista se jirnexxielu jarġa' jkun dak il-partit illi jifhem lis-soċjetà. Ivan, aħna konna leaders tas-soċjetà. Ejja nkunu ċari. Aħna konna l-partit li biddilna s-soċjetà. Spiċċajna nirreaġix xu għas-soċjetà. Illum irridu nkunu narġaw. Pero leaders mhux b'arroganza, Ivan, leaders billi nagħtu s-servizz tagħna lis-soċjetà. Inti tkun leader mhux meta tkun quddiem imma ġġib in-nies miegħek. Hemm il-leader, il-leader mhux meta timponi l-ħsibijiet tiegħek u nemmen li l-Partit Nazzjonalista jrid ikun il-partit u nemmen li se jirnexxielna nkunu hekk. Irid inkun pożittiv. Illi se jirnexxielna nerġa' nkunu l-partit illi s-soċjetà tħares lejna biex tesprimi l-idea tagħha u aħna inwet huwa. 30 sekonda biss. Jekk il-partit fema tiegħi. Jekk il-Partit Nazzjonalista jaħseb li dal-proċess ħajwet u waħdu meta fil-fema tiegħi għandu hemorrhaging kbir bħalissa, tajjeb, jiena ngħidlek li ħajerġa' jfalli għandu bżonn ikun ħafna iktar matur. Jgħid isma' oppożizzjoni ma nistax inkun jien biss l-oppożizzjoni għax hemm ħafna nies li ma jridux ikunu parti mill-Partit Nazzjonalista. Imma ma jfissirx li ma jistax ikunu oppożizzjoni wkoll. Ma narax għaliex ma jkunx hemm issues li fejn il-Partit Nazzjonalista u l-partit pereżempju u l-partit tagħhom. Pereżempju, jiena m'għandix dubju, jiena l-hekk ngħid is-soċjetà għandha tkun b'saħħet għax b'mod naturali l-partiti għandhom ikunu pereżempju voċiferi kontra l-korruzzjoni. Bħalissa ma nistax il-Partit Laburista li jitkellem kontra l-korruzzjoni. Imma intom, il-Partit Demokratiku u l-Partit Nazzjonalista u s-soċjetà ċivili għandna nkunu kollha kontra l-korruzzjoni, imma għandna nkunu kontra l-korruzzjoni għax verament nemmnu hekk. Hekk u jiena. U jiena nemmen li m'għandniex dubju. U jiena ħanerġa' ngħid, korruzzjoni jagħmilha min jagħmel. Qed insemmu l-korruzzjoni, qed insemmu jista' jkun l-ambjent, jista' jkun l-isport. L-immigrazzjoni jista' jkun l-ekonomija. Is-settur soċjali. Għaliex m'għandux ikollna. Jiena nemmen ukoll Ivan l-aħħar punt qabel illi dan il-mument dil-leġiżlatura taf x'nistenna jien? Nistenna aktar setturi fejn ikollna qbil nazzjonali fuqhom. Nemmen illi kif kellna qbil fuq is-settur finanzjarju kellna suċċess fi żminna. Nemmen illi kif kellna qbil fuq ċertu setturi edukattivi, mediċi, nemmen kif illum għandna qbil fuq il-politika barranija, il-European Union, għassa ta' tkun diskussa, nemmen li għandna qbil. Mela flimkien, is-soċjetà, il-partiti, insibu setturi ġodda li nistgħu naqblu fuqhom, insibu l-konsensus fuqhom, nibqgħu nikkritikaw lil xulxin, mela li nkellem m'hekkux għad partitu politiku, immejja naqblu fuq il-prinċipju. Ħalli qafgħu sentenza waħda bħalma taf. Dal-programm aħna ħloqnieh biex partiti jintaqgħu madwar mejda u jkellmu lil xulxin. Il-Partit Laburista ma jiġix affarih dejjem mistieden biex jiġi madwar din il-mejda minkejja li għadhom qatt. Jiġi għaw. Ma niddejqu ġejbih. Ma niddejqu ġejbih. Anzi, nieħdu għażla. Inżidu l-hom sinġu. Iva, bil-qalb kollha. Aħna dejjem qiegħda b'mod pubbliku għal dawn l-4 snin. Aħna lest li nkellmu lil kulħadd. U nemmnu li l-oppożizzjoni għandha tkun ħafna iktar wiesa milli hija fil-preżent. Mhux biss dawk li qegħdin fil-Parlament għax hemm nies oħrajn li għandhom kontra. U nemmen li hija kif il-fatt? Jiena nemm il-ħadd meta tkellimna. Nixtieq skuża tkellmu ħafna. Let's not lose the voter. You know, let's not lose the voter. Let's try and overcome rivalry. Let's not ping pong a bit għax il-nazjonalisti mamlu xejn tajjeb għax il-Labour mamlu xejn tajjeb.
I mean, come on, Nationalists did a great job. Labour have done great things as well. Let's look at that and build on that. And obviously mistakes will happen along the way. Ecco. But we learn, that's what the immaturity has to move to maturity now, because that has to start to be the discussion, I think, across these tables, political tables. And Nasib, let's not act like siblings, you know? That's what it feels like. It feels like a political model. Il-Partit Nazzjonalista qed jistenna li n-nies jerġgħu jmorru lura, jissaħħaħ, jikber automatically, ma therefore jkun. Jiena nemmen li l-ċara l-aħħar, ċara l-aħħar li daw l-aħħar jgħidu 10 snin, dik it-tip ta' lealtà li jien jiġri xi ġdejn nivvota Partit Nazzjonalista jew jiġri xi ġdejn nivvota Partit Nazzjonalista. Jien naħseb il-ġenerazzjoniet il-ġodda għandhom ċertu valuri li huma ħafna iktar importanti mill-ġlidiet politika li kellna fil-passat. Pereżempju, hawn min iffissat fil-flus, l-flus huwa l-Alla tiegħu. I don't care, basta nagħmel il-flus. Ikun hemm dal-gvern nagħmel il-flus mela lilu ħa nivvota. Hemm nies oħrajn li qed jgħidu, isma' il-flus mhux kollox li jiena noħroġ barra u nħossni safe. Li jiena nista' nixtri mediċina, nista' nmant nil-familja b'mod diċenti li għandi ċertu valuri fil-ħajja. Jiġifieri, hemm ħafna skop li tal-inqas nibdaw inkellmu lili xulxin u jiena nħoss li l-Partit Nazzjonalista nieqes ħafna minn dat tip ta' dialogu li hu stess għandu bżonn wara kollox għax jekk jaħseb li ħajjimxi waħdu, jekk jaħseb li ħajjilba l-elezzjonijiet billi jibqa' jgħoddos rasu u jippretendi l-istjoni, ma naħsib li ħad irnexxi. Jiena nemmen li hemm partiti żgħar oħrajn li iva għandhom kontribut mhux bil-fors taqbel magħhom jekk ma taqbilx ma dan ivvota lil da, jekk ma taqbilx ma dan ivvota lil da, imma għalhekk hemm issa bżonn nibdew naħsbu issa fuq coalition u fuq daw l-affarijiet għax naħseb jagħmel iktar sens fil-klima preżenti u fil-fatt li jitla min jitla fil-gvern għandu poter assolut u qed naraw li maħniġ qed naqdu l-poplu, imma spiċċajna speċi going into survival mode. Ha, survival mode x'tiswa l-partit. Il-partiti miex x'numa formati minn nies. X'i attrak li l-Partit Laburista? Iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista? Le. X'i attrak li l-Partit Nazzjonalista dar ċentrali? Le. In-nies, il-politiku. Jekk aħna l-politiku mhux se jkunu ikollhom il-formazzjoni politika fuq itwa minn li huma jemnu fih, kemm importanti jkunu viċin in-nies, kemm importanti li jisimgħu lin-nies, kemm importanti li jieħdu l-idejat u jwettquhom. Allura in-nies ħadkompli tiddistakka mill-partiti politiċi, kemm tradizzjonali u kemm mhumiex, jiġifieri inti il-punt fundamentali ta' għaliex terbaħ elezzjoni b'mod ġenwin hija li jkollok in-nies il-politiċi li jkunu ġenwini, li jkunu korretti, u li jkunu lesti jagħtu s-servizz tagħhom. Issa fuq daw il-kriterji jien nemmen illi l-Partit Nazzjonalista għandu ħafna politiċi. Imma anke l-Partit Laburista għandu politiċi illi huma impenjati sabiex iwettqu il-ġid. Jiena nemmen li f'dal mument il-pajjiż għandu bżonn bidla. Għaliex? Għaliex dal-gvern daħħal il-mentalità illi l-ħażin huwa aċċettat bħala tajjeb. U tajjeb meta titkellem dwar it-tajjeb, meta titkellem dwar il-familja, meta titkellem dwar il-faluri, meta titkellem dwar il-prinċipji, inti tidher qishek f'minoranza assoluta. U bil-kemm ma tkunx radikolat, di rridu niġġildula. U se niġġildula, se niġġildu l-mentalità korrotta li llum il-pajjiż saret daħlet il-mentalità li xejn mhu xejn. U li biex terbaħ l-elezzjonijiet u aċċettabli illi tagħmel il-korruzzjoni għaliex il-poplu jaċċetta kollox. Il-poplu ma jistax jibqa' jaċċetta kollox, però biex il-poplu ma jaċċettax kollox. Ivan, irrid ikollna nerġa' mura fi bejt, soċjetà b'saħħitha. Mela, għandna minuta kull wieħed biex nispiċċaw dan il-programm. Mela, messaġġ tiegħi. Let's be personal in politics, but not so personal that we self-destruct. Because that's a problem. And the second thing, let's not have rushed proposals for society at an expense of so many people that then it's too hard to control because it's out of hand. So I think we have potential. We can make change, but let's just do it. Ivan, jina
minkejja l-sfidi li għandu l-pajjiż quddiemu jiena nibqa' pożittiv. Jiena nibqa' pożittiv li dal-pajjiż jista' jieleb l-sfidi għaliex uħud mill-sfidi ġabhom dan il-gvern litteralment għax ridu. Jiena nemmen li kieku, pereżempju, li kieku nelbu l-sfida tal-korruzzjoni dal-pajjiż jifranka 700 miljun euro fis-sena. Għaliex? Bihom x'issaw nagħmlu, nistgħu nieħdosi bil-housing, nistgħu nieħdosi bis-settur soċjali, nistgħu ndaħlu inizjattivi ġodda. Mela l-impenn tiegħi kemm bħala kandidat għal l-MP's elections issa, kif in il-kollega tiegħi. Ejja murwant in-nies u ejja nużaw l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew bħala pjattaforma politika biex litteralment nagħmlu l-ġid. Biex inresqu aktar nies lill-politika u biex narġgħu nagħtu l-politika l-fiduċja neċessarja li tant għandha bżonn. Jien għall-messaġġ tiegħi biex nagħlaq għall-programm u qed sempliċi nemmen b'qalbi kollha. Il-politika mhijiex maħmuġa, imma hemm min qed iħammeġ il-politika. Il-politika hija xi ħaġa ħajja, il-politika jekk inkunu pożittivi, jekk inkunu nemmnu li nistgħu nagħmlu differenza, iva nistgħu nbidlu s-sistema li nemmen li l-maġġoranza tan-nies ta' Malta mhumiex kontenti bija. Nemmen li l-Alleanza qed toffri triq ġdida, qed toffri mod ġid ta' kif nagħmlu l-politika b'mod matur. Iva, inna 4-5 snin nippjanaw bil-kwiet, bil-kalma, kollox, biex ikonna pjan sot, iva ħanużaw l-MP elections biex nur li għanna kontribut siwi speċjalment nixtiequ b'mod ġenwin nirrappreżentaw lil dawk li jridu bidla fis-sistema politika. Nemmen li minflok dak il-voti għandhom jinħlew għandhom issa dawk in-nies tal-inqas jikkonsidraw il-pjan tagħna li ħanħorġu bih issa fix-xhur li ġejjin u nemmen li jekk taraw serjetà fina tistgħu taslu biex is-sistema politika li huwa ta' ġid mhux biss għall-pajjiż imma anke għal partiti tradizzjonali nistgħu iva, nistgħu nbidluha diġà bdiet il-bidla. 100% il-ġgant qam u jiena f'qalbi nemmen li l-2019 ħatkun is-sena li fl-aħħar ħanibdew nirrumblaw u nieħdu l-politika ħafna iktar bis-serjetà. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna għall-ewwel programm din is-sena, jalla tibgħu tisimgħu dan il-programm u kunu iktar attivi magħna, kellmuna fit-toroq, ikdbulna u nieħu biexir ħafna nitkellimkom meta twaqfuni fit-toroq. Is-sena t-tajba u kunu magħna ġimgħa d-dieħla.